Qatt ta' residenti, volontiera u anke turisti flimkien ma' kunsilliera u ħaddiema imqabda mill-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar kollha ban wieħed. Dak li jagħtu daqqa tit biex triq it-turisti tingħata dera aħjar. Triq it-turisti importanti mhux biss għar-residenti iżda wkoll għall-att ta' negozji. Iżda minkejja dan, it-triq kienet ilha fi stat ta' telqa. Kien għalhekk li fil-band inqata' l-ħaxix ħażin ġew irranġati l-bandli u tpoġġew CCTV cameras. Fi triq turisti inġabar il-ħmieġ li tħalla jakkumula f'partijiet ta' triq, inħasslet l-art u twaħlu tabelli batta stambi biex turisti u Maltin il-koll jifhmu s-sinjali. Intant il-Kunsill Lokali organizza programm ta' tindif u ġbir ta' kartum mill-ħwienet, kif ukoll tqassam materjal informattiv dwar buġibba lit-turisti. Il-Clean Up Day saret bi preparazzjoni għat-tiżjien li ser isir f'din it-triq u l-kumplament ta' buġibba għaż-żmien il-miliet.